F'kollegament telefoniku fuq One Radio minn Brussell għaliex kien jinsab waqt summit dwar Brexit, il-Prim Ministru Joseph Muscat fost oħrajn tkellem dwar il-fatt li l-Kummissjoni Ewropea rrikonoxxiet il-miżuri soċjali li ressaq il-Gvern għal baġit tas-sena d-dieħla. B'differenza għal snin oħra, il-Kummissjoni Ewropea għamlet rimarki pożittivi dwar miżuri li se jkomplu jagħmlu differenza f'ħajjet in-nies u għal darb'oħra approvat il-budget hekk kif ġie mressaq mill-Gvern Malti. Kien hemm kummenti li fost oħra dwar il-miżuri soċjali li hemm fil-budget, jiġifieri u kienu kummenti pjuttost pożittivi li mhux is-soltu jkunu min-naħa ta' Brussell f'rigward ta' miżuri soċjali. Fost oħra jikkummentaw b'mod speċifiku dwar iż-żieda li tajna fil-Children's Allowance u iż-żieda fil-pensjonijiet u fuq kollox jirrimarkaw il-direzzjoni ta' policy u ta' miżuri speċifiċi fir-rigward ta' familji bidħul baxx u l-kwistjoni tal-housing. Il-Prim Ministru tkellem fl-isfond li Gvern Laburista telaq minn sitwazzjoni fejn pajjiżna kien f'deficit eċċessiv budgets imresqa minn gvernijiet nazzjonalisti fejn il-miżuri kienet tfissirhom mhux realistiċi. B'differenza għal dan issa l-Kummissjoni Ewropea qed tgħid li għandna budget b'miżuri konformi mar-regoli Ewropej. Issa ninsabu fully compliant li jiġifieri li dak li qegħdin imbassru aħna mhux biss qed fl-istess linja ma dak li qed tbassar il-Kummissjoni Ewropea, imma li dak li qegħdin nagħmlu aħna l-miżuri li qegħdin nieħdu huma fih dan ir-regoli Ewropej. Fuq One Radio, Dr. Muscat tkellem ukoll fuq it-tnaqqis notevoli fil-faqar. Hemmhekk jingħaqdu dan kollu mal-konferma li kellna sa dil-ġimgħa stess illi l-isforzi tagħna dwar it-tnaqqis tal-faqar qegħdin jirnexxu fil-fatt ir-rata ta' nies jgħixu f'riskju ta' faqar jew f'esklużjoni soċjali bejn l-2013 u l-2017 niżlu bi 17%, jiġifieri dan qed nitkellmu dwar 16,000 persuna. Intant il-Prim Ministru għamel referenza għall eluf ta' persuni li rċevew it-tieni ċekk tal-inġustizzi relatati mal-korp, ħaddiema tax-xatt u pulizija fost oħrajn. ċekkijiet li ammontaw għal 11 miljun euro minsija minn gvernijiet preċedenti u li qed jingħataw riżultat tas-surplus li qed igawdi minnu l-pajjiż. Il-Prim Ministru semma wkoll il-forum dinji li sar din il-ġimgħa f'pajjiżna dwar l-użu tal-kannabis għal skop mediċinali. Hawnhekk il-Prim Ministru semma kif pajjiżna qed ikun ukoll pjunier f'dan il-qasam. L-aħħar parti tal-kollegament, il-Prim Ministru dedikaha għall-investiment f'Għawdex u semma kif kumpanija ġganteska tefgħet ħarsitha fuq il-gżira ta' Tletoljiet biex tkun parti minn ċentru għall-innovazzjoni. Li jkollok ġgant bħal Google li issa nkun qegħdin bdejna nitkellmu magħhom dwar xogħol ieħor li nistgħu nagħmlu flimkien li jaraw il-punt tagħna illi barra li investu f'pajjiżna jkollhom preżenza f'Għawdex għalija kienet bla dubju ta' xejn simbolu qawwi ħafna tal-rejuvenation politika u iktar minn hekk ekonomika li qed isseħħ f'Għawdex fir-rigward tal-mod ta' kif qegħdin indaħħlu aktar impetus fl-ekonomija Għawġija.